5,200,000 euro. Dan huwa l-prezz tal-ġenerożità tagħna l-Maltin u l-Awċin li fl-aħħar ġimgħat biħġarna ġbarna l-flus għall-oħrajn f'diversi maratoni għall-karità u oħrajn. Somma li tfisser li kull adult f'Malta ta' medji ta' 15 euro għall-karità, jew fi kliem ieħor kull familja f'Malta ta' 35 euro minn tagħha għall-oħrajn. Iżdissa, wara d-donazzjonijiet finanzjarji, dawn iċ-ċifri u statistiċi kif se jissarfu fil-prattika? Hospice Malta hija waħda mill-organizzazzjonijiet li qed igawdu mill-fondi tal-Istrina u mill-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi. Dan l-istazzjon mar u tkellem ma' Anna Zammit li tieħu ħsieb il-care services ta' din l-organizzazzjoni li qaltilna kemm apprezzat id-donazzjonijiet tal-Maltin. Anna Zammit spjegatilna li l-Moviment Hospice Malta qiegħed hemm biex jgħin lil min qed isofri minn mart li m'hemmx kura għalih. Ix-xogħol ta' Hospice Malta huwa biex nipprovdu kura paljattiva għal pazjenti u għal familji tagħhom fil-komunità u nofru wkoll għajnuna fl-isptarijiet. Nirringrazzja ħafna il-poplu Malti anzi għaliex b'dawn id-donazzjonijiet li jingħataw nistgħu inkomplu is-servizz tagħna kemm aħna u kemm hawn organizzazzjonijiet oħra wkoll. U nappella li nibqgħu nkunu ġenerużi. Tkellimna wkoll ma' Marija Vella Galja mill-Fondazzjoni Inspire. Naħdmu ħafna biex persuni b'diżabilità jilħu l-potenzjal tagħhom li kieku ma jkunx hemm ċertu servizzi dan mhux possibbli. Aħna niddependu f'donazzjonijiet finanzjarji, però xorta jistgħu jikkontribwixxu billi jew jagħmlu xogħol volontarju magħna jkunu jistgħu jgħinuna. Appell sabiħ minn Paulette Fenek li tkellmet f'isem is-Soċjetà Maltija tas-Salib l-Aħmar. L-antana huwa li nienu nies li ħabtaw sabta sabruhom f'xi diffikultà, sabruhom b'xi diżabilità u l-għajnuna ħantwilhom permess li nipprovdu trasport. Tajjeb li ngħidu li aħna diġà qed nofruh dat tip ta' trasport, però bħalissa isir permezz ta' ambulanza. U aħna jidrilna li dal-persuni għandna intuhom dan nofrulhom dan is-servizz fiktar kumdità u bid-dinjità li tixir ilhom. U ma jistax jonqos li minn dawn il-fondi tgawdu wkoll għaqda bħal YMCA. Mario Saliba kellimna dwar il-ħidma ta' din l-għaqda. Il-YMCA u Malta tgħin il-homeless, in-nies li spiċċaw bla dar. Fondi tal-Istrina ovvjament qed naħdmu biex ikollna dar ġdida. Ringrazzakom l-ewwel għall-poplu Malti dejjem wara l-ġenerożità tiegħu dejjem ta' mill-qalb fejn konna bżonn kemm donazzjonijiet ta' materjal bħal ikel u ħwejjeġ u anka flus. Però nixtieq nagħmel appell iktar għal donazzjonijiet ta' ikel. Kollox hemm 35 għaqda li din is-sena se jkunu qed jagħmlu użu mis-somma rekord ta' flus lil Maltin taw fl-Istrina 2012. F'din il-maratona waħida ġabret is-somma ta' 3,300,000 euro.